noħorġu mill-barakka ta' fuq u ninżlu triq il-Merkanti. U xelluk insibu il-Berġa tal-Italja. Il-pjanta ta' din il-berġa ukoll saret minn Ġlor Mukassar. Ħafna żmien wara inħadmet il-faċċata fuq stil barokk li naraw illum. Fil-bini tal-Berġa tal-Italja illum insibu l-uffiċini tal-MTA, l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Dan huwa Palazzo Parisio, mibni fi żmien il-Kavallieri. Hawnhekk Napoleon għex fil-ftit jiem li dan Malta wara li keċċa lil Kavallieri mill-Gżejjer Maltin fl-1798. Nibqgħu neżlin minn triq il-Merkanti biex niksru għal quddiem il-Konkatedral ta' San Ġwan. San Ġwan kien il-protettur tal-Kavallieri. Allura ma setax jonqos illi l-Gran Mastru la Cassier li bena minn butu din il-Knisja jiddedika lil dan il-qaddis. Ġlor Mukassar għamel il-pjanti tal-Knisja. Ġlor Mukassar studja l-arkitettura militari. Allura ninnutaw kif il-kampnari jixbħu lil xi torri fortifikat. Ninnutaw ukoll il-ħitan lixxi tal-faċċata ta' San Ġwan. Imma minn ġewwa il-Knisja ta' San Ġwan nistgħu nsejħula Mużew tal-Arti bil-pittura tal-Caravaggio taqtu ir-ras ta' San Ġwan fl-oratorju, bis-saqaf impitter minn Mattia Preti u bl-iskultura barokka mal-ħitan tal-Knisja minn ġewwa. Jekk minn quddiem il-Konkatedral niksru lejn il-lemin u nimxu matul triq ir-Repubblika, naslu quddiem il-bini tal-Qrati tal-Ġustizzja. Minflok dan il-bini darba kien hawn il-Berġa ta' Auvergne li ntlaqtet u ġġarfet bil-bombi tal-gwerra. Quddiem il-qort insibu il-bust tal-Papa Pio V li bagħat f'Malta lill-inġinier tiegħu Franġisku Lapparelli biex jiddisinja il-Belt Valletta. Il-Papa Pio V bagħat ukoll flus, ikel u soldati biex jgħinu fil-bini tal-belt. Dan huwa il-monument tal-8 Settembre li jfakkarna fir-rebħa tal-Kavallieri u l-Maltin kontra t-Torok Ottomani fl-assedju l-kbir tal-1565. Il-monument huwa xogħol l-iskultur Malti li ġa semmejna l-ewwel, Antonio Xortino. It-tlet figuri li fih il-monument jirrappreżentaw lil Malta, l-reliġjon Nisranija u l-ċiviltà Ewropea. Ngħaddu miħdejn Pjazza Reġina bil-bini tal-biblioteka in-naħa ta' ġewwa biex naslu fi Pjazza San Ġorġ bil-bini sabiħ tal-palazz mal-ġenb tagħha. Kien Ġlor Mukassar li ħadem il-pjanti tal-palazz. Illum dan il-bini nsejħulu il-Palazz tal-President u fil-fatt hawnhekk insibu l-Uffiċċju tal-President tar-Repubblika ta' Malta. Hawnhekk sas-sena 2014 kien jiltaqa' il-Parlament Malti. Insibu il-Kamra tat-Tron fejn l-ambaxxaturi barranin jiltaqgħu mal-President ta' Malta, insibu wkoll l-armerija u set tarazzi, jiġifieri pitturi irrakkmati bil-ħajt. Ninnutaw mal-ħajt tal-palazz il-plakek tal-irħam li jfakkruna f'bosta ġrajiet importanti li għadda minnhom pajjiżna. Din il-plakka fakkarna
floti tal-George Cross lil Maltin minħabba il-qlubija li wrew fl-aħħar gwerra. Malta tieħu l-indipendenza mill-Ingilterra fil-21 ta' Settembru 1964. Malta ssir Repubblika 13 ta' Diċembru 1974. L-aħħar soldati Ingliżi jitilqu minn Malta u 31 ta' Marzu 1979 li baqa' magħruf bħala jum il-ħelsien. Minn Pjazza San George ninżlu minn triq it-teatru. Fuq il-lemin ninnotaw il-bieb prinċipali tat-Teatru Manuel, mibni mill-Gran Mastru Manuel de Filena għad-divertiment tal-Kavallieri u anke tal-Maltin. Ftit l-isfel mit-teatru nsibu il-Knisja tal-Madonna tal-Karmnu. Qabel induru għal Pjazza Indipendenza, ninnotaw kif bosta mill-kantunieri tal-Belt Valletta huma mżejnin b'xi statwa ta' xi qaddis. Fi Pjazza Indipendenza jispikka l-monument lil Dum Mikil Xerri u sħabu li ġew xkubettjati mill-Franċiżi ta' Napoljun wara li nqabdu jikkonfoffaw kontra il-ħakma tas-soldati Franċiżi. Hawnhekk il-Kavallieri kellhom żewġ bereġġ. Din hija l-Berġa ta' Aragona. Aragona illum hija biċċa minn Spanja. Interessanti kif il-faċċata tal-Berġa ta' Aragona għadha lixxa, stil rinaxximentali kif għamilha oriġinarjament Ġlor Mukassar. Ġie miżjud biss il-portiku li naraw quddiem il-bieb prinċipali. Dan huwa il-Pro-Katidral Anglikan iddedikat lil San Pawl. Hawnhekk il-Kavallieri kienu bnew il-Berġa tal-Ġermanja. Il-Berġa twaqqet mill-Ingliżi biex minfloka imbena dan il-Pro-Katidral. Jekk nimxu lura tul triq il-punent, naslu fil-post imsejjaħ il-Mandraċċ. Il-kelma Mandraċċ ġejja mill-kelma Manderaġġo. Il-Kavallieri kellhom il-ħsieb illi jaqtaw il-ġebel minn barriera apposta f'dan il-post. Il-ħofra kellha tinżel taħt il-livell tal-baħar biex tifforma menqa, jiġifieri ħofra mimlija bl-ilma. F'każ ta' assedju mbagħad, ix-xwieni kienu jiddaħħlu għalkenn f'din il-menqa. Ħofra mimlija bl-ilma biex fiha jiddaħħlu x-xwieni tissejjaħ Manderaġġo. Ġara iżda illi il-ħaddiema iltaqgħu ma' blat jibes ħafna li jissejjaħ Żonqor u ma setgħux ikomplu jħaffru. Imma l-ħofra li laħqu ħaffru saret id-dar ta' bosta foqra li xtaqu joqogħdu il-belt għaliex hawn kien hemm ħafna xogħol. Il-post beda jissejjaħ il-Mandraċċ tal-Belt. Fuq din ir-roqa art ġieli kien hemm madwar 3000 ruħ jgħixu hemm, f'hekk imsejħa Kerrejiet. Wara l-gwerra, il-ħofra imtliet bir-radam u minfloka telgħu dawn il-blokki ta' flettijiet u qudiemhom saret il-pjazza li qed naraw. Din il-pjazza li qiegħda fejn darba kien hemm il-Mandraċċ jisimha Pjazza Mattia Preti. Mattia Preti kien il-pittur li pitter fost l-oħrajn is-saqaf tal-Konkatidral ta' San Ġwan minn ġewwa. Mattia Preti kellu dar hawnhekk kif għadha tfakkar din l-irħama mal-ħajt ta' dawn il-flettijiet. Hekk dorna dawra qasira mal-Belt Valletta. Ma semmejniex il-bini kollu li xtaqna nsemmu. Ma semmejniex pereżempju il-Forti Sant'Irmu u s-Sagra Infermerija jew l-Isptar tal-Kavallieri. Segwejna biss dawra
li mistennija jsegwu l-istudenti meta jmorru il-fieldwork fil-Belt Valletta.